Fl-14 ta' Settembru se tittella r-raba' edizzjoni tal-Festa Ħut ġewwa r-Raħal Pittoresk ta' Marsa Xlokk. Festa li tiċċelebra mhux biss il-ħut u s-sajd, iżda lil Marsa Xlokk bħala l-benna ta' ħafna mis-sajjieda Maltin. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd Clint Camilleri spjega li din is-sena l-ewwel darba dawk li jattendu se jkollhom l-opportunità li jduru l-bastimenti tas-sajjieda. Dan sabiex min jattendi jara bajnejh it-tamir li s-sajjid juża sabiex jirritorna fuq l-art b'qabda tajba. Barra minn hekk, il-festa ta' din is-sena se tagħti importanza lil ħarsien tal-ambjent marittimu. Qegħdin edukaw il-pubbliku anke fejn jidħol single-use plastics qegħdin kampanja permezz tal-kampanja Anti-Saving Our Blue qegħdin nippromovu ħafna li nużaw materjali oħrajn u mhux il-plastik, speċjalment is-single-use plastic, il-plastik biex ngħidu hekk li ntuża l-darba biss li jispiċċa jintrema ġewwa l-baħar ħafna drabi. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Silvio Parnis saħaq fuq l-importanza li l-Kunsilli Lokali jtellgħu attivitajiet oriġinali li jesponu dak li r-raħal huwa magħruf għalihom. Marsa Xlokk huwa xi ħaġa tradizzjonali u aħna wkoll nemmnu li l-Kunsilli Lokali li jkunu l-Gvern Lokali fil-lokalitajiet tagħna u nħeġġu inizjattivi bħal dawn biex in-nies iħossuhom ukoll parti mill-Gvern Lokali fil-lokal tagħhom. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi fisser kif minn barra li l-attività qed tiġi mejjuna b'botja ta' 5,000 euro mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, il-Ministeru qed jaħdem biex flimkien mal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Porti l-Kbir iwettqu tisbieħ taż-żona ta' Marsa Xlokk. Il-Ministeru tat-Turiżmu l-Grand Harbour Regeneration Corporation committed li Marsa Xlokk jiġi riġenerat u nassiguraw bilanċ bejn is-sajjieda, bejn ir-residenti, bejn il-bejja tal-monti u bejn anki restauranters li hawnhekk. Din hija locality importanti ħafna u nixtiequ nagħtuha il-ċarm tagħha lura. Huwa ħabbar li fil-ġimgħat li ġejjin se toħroġ sejħa l-offerti għal riġenerazzjoni taż-żona tal-Magħluq fejn ħafna sajjieda jirmonkaw u jniżlu d-dajjes tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.